Il-kapitlu tal-Katedral tar-Raba ta' Għawdex għandu pjan li jibni parkeġġ li se jkun żviluppat b'mod li jaqgħad maċ-ċittadella bilhan li anki l-post isir iktar aċċessibbli. Iżda biex jiġri dan jaf ikollna titwaqqa' dar li qed tispiċċa f'nofs kontroversja bejn min jemmen li għandha valur arkitettoniku u min jgħid li m'hemm xejn speċjali u hemm prijoritajiet akbar. F'konferenza tal-aħbarijiet uffiċjali tal-Katedral enfasizzaw li petizzjoni li għaddejja kontra li titwaqqa' din id-dar tinjora l-ħtiġijiet tagħhom. Il-parkeġġ u l-bib ta' ċittadella huwa maqut b'mod aċċettabbli għall-aċċessibilità. Dan huwa l-konċett u dan ilu l-katedral ilu għaddej bih dal-aħħar 20 sena u jemmen fih. Il-proġett mistennija għat il-parkeġġ mal-Katedral permezz ta' lift u modija kif juru wkoll is-sottomissjonijiet li jagħmel il-Ministeru għal Għawdex, proċess li l-uffiċjali saħħu huwa trasparenti għall-aħħar. L-applikazzjoni għal dan il-proġett saret mill-Ministeru ta' Għawdex minħabba li dan jagħmel parti mill-Master Plan taċ-Ċittadella li għalija għamel is-sottomissjonijiet neċessarji il-Ministeru innifsu. Id-dar kontroversjali li mbniet fil-ħamsinijiet hija l-fatti proprjetà tal-Katedral u snin ilu kien inħareġ permess biex din titranġa u tkun iċ-ċentru parrokjali tal-post. L-għajta kontra t-twaqqih tad-dar hija kbira wkoll minħabba l-fatt li d-dar tħaddan arkitettura unika għal Gżejjer Maltin, hekk kif iddisinjata mill-perit Giuseppe D'Amato. F'kummenti ma' One News il-koordinatur ta' flimkien għall-ambjent aħjar Astrid Vella saħqet li lanqas is-sit tal-proprjetà m'għandu dritt iwaqqagħha. Naf li għaw Malta diversi binjiet ġew skedati, salvati u protetti propju minħabba f'it-taraġ biss. Għal dik ir-raġuni aħna qegħdin nappellaw sija lil Planning Authority kif ukoll is-Superintendent tal-Wirt Kulturali biex jiskedawha biex tkun protetta. Għax di propju bħala intern, mhux bħala l-faċċata li se tinżamm. L-intern hija sabiħa immens u żgur ta' valur arkitettoniku kbir. Minu kontra twaqqih tad-dar qed jipproponi użu ieħor mill-flok parkeġġ li fir-Raba ta' Għawdex hemm qbil li huwa meħtieġ. Di il-Knisja tista' tbieħ il-dar lit-terzi biex huma jagħmlu hotel hemmhekk dan ikun għal benefiċċju kbir għall-ekonomija ta' Għawdex. Aħna rridu naħsbu għall-futur ta' Għawdex, għall-ekonomija ta' Għawdex. Dak ikun proġett li joħloq impjiegi, parkeġġ ma joħloqx impjiegi, ma jiġbidx it-turist.